Hemm kelma sabiħa immens li Pawlu jikteb lid-dixxipli tiegħu Timotju meta jgħidu l-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar u jqaddes. L-Iskrittura kollha mela Pawlu jgħid hija mnebħa minn Alla. Pawlu jesprimi il-fidi tal-poplu tal-Antik Testament fl-Iskritturi tiegħu u anki fid-tbeġbix tal-Ġdid Testament Pawlu jesprimi anki illi dawk l-Iskritturi tal-Patt il-Ġdid huma wkoll imnebħa minn Alla. Imnebħa minn Alla xi jfisser? Għandna l-kelma t'Alla fi kliem il-bnedmin. Forsi aħna qasna konxi kemm matul is-sekli l-Knisja pprovat tifhem din ir-realtà tal-ispirazzjoni tal-Iskrittura imqazza. U diġà Santi Padri kważi kienu jużaw simboliżmu sempliċi ħafna. L-Awtur Sagru ġie mqabbad mill-Ispiritu Santu, l-pinna kienet immexxija mill-Ispiritu Santu. L-Awturi Sagri kienu daqs li kieku strumenti mużikali bl-Ispiritu Santu li jonfoħ fihom u jdoqqu. Il-Konċilju Vatikan it-tieni jispjega tajjeb dan il-fatt tal-tnebbieħ tal-Kotba Mqazza. Jgħid fil-Kotba Mqazza għandna l-awturi sagri bnedmin mela li kitbu skont il-ħila tagħhom, skont żminijiethom, għamlu l-almu kollu tagħhom biex jiktbu il-ġrajiet li mbagħad inġabru kemm fil-Kotba tal-Antik Testament kif ukoll fil-Kotba tal-Ġdid Testament. Però mhumiex l-awturi uniċi. Magħhom hemm anki l-Ispirtu t'Alla. B'mod misterjuż imma b'qawwa u fil-verità l-Ispirtu nebbaħ mhux biss lill-awturi sagri biex jiktbu dak li nkiteb, imma l-Ispirtu Santu nebbaħ il-proċess kollu tat-trasmissjoni tal-kelma t'Alla. Ma ninsewx li l-kelma t'Alla ma nkitbitx minn awtur sagru wieħed li qatt bil-qiegħda fuq l-iskrivanija qabad il-pinna u kiteb, imma minn ħafna awturi. Il-Kotba Mqazza nġabru matul sekli sħaħ, damu snin twal biex inġabru hekk fil-proċess kollu tat-trasmissjoni tal-kelma t'Alla hemm il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Din hija l-fidi tal-Knisja, din hija l-fidi tal-insara. Il-Papa Benedittu XVI jgħid waħda tajba fuq l-ispirazzjoni tal-Bibja meta jgħid l-ikbar prova tal-ispirazzjoni tal-Iskrittura huma l-qaddisin. Emnu li hija kelma mnebħa, għexuha u saru qaddisin.